Il-Kulleġġ San Luigi beda din is-sena skolastika bi studenti bniet għall-ewwel darba fil-livell sekondarju. Kważi nofs l-istudenti li daħlu fis-7 sena huma bniet. Dan kollu qed isir bħala parti mir-riforma ta' koedukazzjoni li qed jagħmel il-kulleġġ. TVM News segwa lezzjonijiet għaddejjin bi klassijiet għall-ewwel darba bi bniet u subien flimkien. Inħossni nervuża u eċitata fl-istess ħin. Għax biss jiena u sħabi huma l-girls fi dan is-skola kollha. Tara dawk is-subien kollha tkun ftit nervuża. Iva, għandi ħbieb li huma bniet. Min barra l-introduzzjoni tal-koedukazzjoni fis-sekondarja, bidla oħra fl-istorja tal-Kulleġġ San Luigi hi li għall-ewwel darba qed titmexxa minn rettur mara, lajka. Dr. Marija Montebello il 20 rettur wara 19 ir-rettur Ġiżwita għaltinna li l-missjoni tagħha hi li tkompli ssaħħaħ il-formazzjoni injazzjana. Niftakru tajb ħafna li l-Ġiżwiti għandhom għal-qalbhom ħafna is-sem tal-lajċi u propju qed ikomplu jimplementaw din il-missjoni anke bl-opportunità li qegħdin jagħtu lili fi żmien fejn is-sem tal-lajċi huwa aktar importanti kemm fil-Knisja kif ukoll fis-soċjetà. Staqsejnija dwar il-koedukazzjoni. Ma jiena inħares lejha bħala pass naturali u neċessarju. Fil-fatt l-iskola għandha tirrifletti ir-realtà, għandha tirrifletti s-soċjetà u mhux nagħmlu l-istudenti b'mod separat minnha. L-istudenti tagħna bniet u subien jirtalmu flimkien, jgħixu flimkien wara l-ħin tal-iskola. Staqsejna lil Patri Michael Buġeja dwar is-sem tal-Ġiżwiti f'dawn it-tibdiliet. Il-fatt li bħala Ġiżwiti bħala numru li qed noqsu u kulħadd jaf, ġifieri li m'għaddniex in-numru ta' Ġiżwiti li konna fil-passat, imma l-futur nixtiequ niggarantixxu il-preżenza tagħna billi tmexxija tkun f'idejn il-lajċi. Imma l-ispiritwalità tibqa' għaddejja. Temm jgħid li bih bħala rappreżentant legali u chairperson tal-bord tal-kulleġġ, il-provinċjal tal-Ġiżwiti rali tisseddaq l-identità njazzjana li taħdem ħafna fuq livell spiritwali, pastorali u fil-formazzjoni tal-lajċi.